Bej, eżis aħwa nil-għawkom għawnek fid-dar fil-familja ta' River of Love unsellu għalikom kolla dawk li jintom parti minn din il-familja madwar Malta u Għawdex u l-mulej iberikkom u l-qawwa tal-Ispiritu Santu tinżel fuqkom hekk kif tiġi mxandra l-kelma. ħafna minnkom li segwu dan il-ministeru tafu li ningrazzaw il-mulej li l-mulej ma ħallenix b'nuqqas ta' kellima, predikaturi għallima f'din id-dar. U waħda minn dawn hija oħt fi Kristu, tifla li hija binti fil-mulej fil-fidi, u ir-raġel tagħha Aziz Mario u Mari, Sherry, halleluja, grazzi mulej, li huma pilastri fid-dar tal-mulej tar-River of Love, u ningrazzjaw il-mulej għalihom li ilhom kważi mill-bidunet tal-konċipiment ta' din il-familja ta' din il-missjoni. Mari u Mario huma sew ordnati bħala ministri tal-Vangelu huma ordained, il-kelma bl-Ingliż they are ordained ministers. U jaħdmu bħeġġa u b'sagrifiċċju kbir f'din id-dar u fil-familja. U kol Mari waħda mill-għallima hawnhekk li tallem fil-Bible College, ila tistudja ħafna snin, ingrazzaw il-Alla. Nixi qabel ma Mari tibda titkellem, nixi nagħti ċans il-Mario, dawdin sew ta' Mario u Mari. Ħanejlek, kontu stajtu nkun aktar raġinali, naf forsi ċensu u ċettina, ma nafx. Halleluja. Għajdinna xi ħaġa, brother, qabel ma l-Mara tibda titkellem, halleluja. Ejwa l-ħwa, nirringrazzjaw l-Alla li aħna għandna hawnhekk, li qegħdin hawnhekk, ma naħdux for granted. U mhux kull siġrejja tajba, ħarsu lejn il-frott tagħha. Ħarsu dal-frott li qed tintellaw hawnhekk, daw kollha bil-qawwa tal-Alla, ma investita minn Pastor Gordon u minn Martu illa għaliex aħna għedinaw minn fuq il-television. Voldiri, għakki il-flotja taħna, nkunu fidili. Aħna minn fuq il-television, konna t-namma nġuġaw, tajna donation, ħal-iftaħar fil-mulej, mux voldiri, tajna donation, ma daqqas konna nattendu għawana, u d-defendet il-paser, jien kont għandimur il-Knisa ta' Tolika, s-semmet River of Love, u d-defendetu minn hemm, mettux għad int għettejt, li da mux qiegħed fit-sowa għatlu daħli fil-Ġesu Kristu ħaj ma jollix. U faċċajtu qoddim in-nies u ħriġ rebbieħ għax il-verità terba. Ma nix għalfejn niddejqu nsejħu l-isem ta' River of Love illa għaliex aħna qegħdin fil-verità u l-verità hija rebbieħa. Grazzi Ġesu. Amen, amen. Iva, verament nirringrazzjaw il-mulej għal din il-knisja, nirringrazzjaw il-pastor stana minn qalbna l-pastor Gordon u l-pastor Mariella. Verament li maħnix neqsim mill-preachers u maħna neqsim minn xej għaw ġo, grazzi mulej. Imma bħalma għal-Mario kollu frott tal-ubbidjenza, l-commitment tal-pastor stana u xek. Illa li dak li ħna naraw qed jifjorixxi u kollu glorja l-mulej għalihom. Għajantu għom ċabċipa, xħaqqom, le? Halleluja, grazzi Ġesu. Mela, nirringrazzjaw l-Ispiritu Santu li diġa qiegħed jaħdem ħafna. Unkompli nitolbok u nonorak Spiritu Santu biex, Iva, tkompli tallimna l-lejla mulej, tkompli turina triqatek u tkompli tenna milu lejk mulej u lej xej iktar. Enna nissottomettu lej dak li inti tittallimna l-lejla mulej għaddis u nitlob mulej għal kull qalb li għawaw ġow missir għat-tokka tijak biex tkun dik il-ħamrija mulej bħalma dejjem nitolbok tkun dik il-ħamrija li tirċiv iż-żerrija ħalli naraw il-frott bħal dejjem il-frott li inti tedinna irridu niġu bih qudiemek mulej għaddis għal glorja tijak missir fisem Ġesu Kristu. Amen. Amen. Mela, ħana blikom ġiġ domandi d-darba, ħanibdajek naqra differenti mis-soltu.
kemm minnkom tafu x'inhu eżatt l-elmu tas-salvazzjoni. L-elmu tas-salvazzjoni. X'inhu? Wejja. Ħadd molla jdeh. Mela grazzi mulej li ċertisma li l-messaġġ li għandi l-lejla il-kol kemm aħna nabżonnu, hekk kelli xi dubju, mela. Waħda, ġifieri l-elmu tas-salvazzjoni naf fiċ-ċert li intom tafu bih. Qiegħed fl-armatura, sewwa f'Efesien 6, hemm armatura sħiħa ta' dak li l-mulej sewwa armana bħala Kristjani. U ħanitkellmu fuq l-elmu tas-salvazzjoni, imma prattikament dik il-pis, dik il-biċċa li l-mulej poġġi li f'qalbi li ħaniftħu fuq għallum. X'inhu dal-elmu tas-salvazzjoni? X'funzjoni għandu? U question mark oħra. Qegħdin nilbsuh kuljum. Issa. Suppost qed nilbsu l-armatura kollha kuljum. Sewwa? U hekk ma ħanniex qed nagħmlu dan f'isem Ġesu Kristu lejla jalla nkunu convicted biex nagħmluha. Għax qegħdin fi żmien li hemm dejjem kien żmien imma issa qegħdin ħafna aktar għaliex? Għax tedinna l-kelma talla li fl-aħħar ta' żminijiet se jkun hawn ħafna erq u ħażen. U da minn fejn jiġi? Mix-xitan. U llum fuq hekk ħanitkellmu f'isem Ġesu Kristu nroxxu d-dem tiegħek fuqna mulej Ġesu, fuq din id-dar, fuqi bħala l-kellima mulej Ġesu fuq daw l-aħwa kollha li inti oġbok iġġib il-lejla mulej qaddis għax xejn ma jkun b'kombinazzjoni u dak li inti preparajt mulej inti preparajtu għalina l-koll u għal dawk ukoll li inti oġbok mulej anke tpoġġi quddiem daw il-kameras biex jirċievu din il-kelma ħajja tiegħek mela. Ejwa mmorru Rumani 8 l-aħwa. Ħaniftħu qalbna l-kelma talla. Il-kelma talla li hi verità. U għat li xi kultant hija daqsxejn waħda mhux qiebsa ta' għax għal min iħobba tinżel għasel. Imma li nagħmlu dik it-trasformazzjoni xi kultant tkun daqsxejn qiebsa. Fis-sens sakemm nagħmluha. Ġifieri m'għandniex naqtu qalbna li dak li ħanisimgħu llum għax ħanitkellmu fuq is-salvazzjoni speċjalment, sewwa is-salvazzjoni li ġabilna Sidna Ġesu Kristu u mbagħad dal-elmu fiex jidħol. Ġifieri imma anke jekk m'aħniex f'dal livell, tatax qalbek, ejdlu, kellimni Spiritu Santu u għejni biex dak li ħanisma' natwah f'ħajti l-lejla u millum il-qoddim ħanara dik il-bidla li tant għandi bżonn f'ħajti. Waqt it-talb illum il-mulej kellem waħda minn ħutna changes. Waqt it-talb. Poġġilha di f'qalba u ekku da li ħanaraw il-lejla f'isem Ġesu Kristu. Mela, Rumani 8 vers 2. Għax il-liġi tal-Ispirtu li jagħti l-ħajja fi Kristu Ġesu ħelsitni mill-liġi tad-dnub u tal-mewt. Alleluja. L-aħwa minħabba s-salib ta' Kristu id-demonju tila fil-ħakma minn fuqna ta'. U di mhix ġas biss qegħdin naqrawha, ejja letteralment inniżluha fl-ispirtu tagħna, fil-qalb tagħna biex mhix ġast tibqa' jimporta xi ħadd jiġi jitfil il-fan, please. Ħalli għax ħanoqgħod inżomm bil-Bibja bida jekk jogħġbok ta'. Mela. Iva, mela l-għadu qed ngħidu tilef kull ħakk, thank you hi. Tilef kull ħakma minn fuqna l-aħwa. Ejjew immorru l-ewwel Korintin issa, l-ewwel Korintin 1, vers 18. Il-predikazzjoni tas-salib hija bluha għal dawk li jintilfu mhix xi surprise. Għax daw ovvjament li għalihom huwa bluha huwa bla sens il-predikazzjoni tas-salib. Imma għal dawk li salvaw għalina hija l-qawwa tal-Alla. Wow, dik hija salvazzjoni l-aħwa li ġabilna Ġesu Kristu u aħna nifirħu anki biss nisimgħuha dil-kelma. Jiġifieri
aħna bħala uli Alla, right, għanna arfin ta' din il-verità, ta' din is-salvazzjoni. Imma li hu daqsxejn inkwetanti kultant li ħafna minnu li Alla mhux ma jafux ta' dan, imma ma jafux eżatt x'tirrikjedi is-salvazzjoni kif japplikawha eżatt. Nafu li aħna salvi, nafu li Ġesu ġie ħelisna min-nar tal-infern, alleluja, u dik ħafna aktar minn biżejjed. Jiġifieri di qiegħda miktuba għal min irid imur jaraf Mattew 13:42, Matthew 25:41 fejn Ġesu appartament semma n-nar tal-infern. Ġifieri dawk li ma jemnux, mhux qed nagħtalikom għax intom żgur temnu, ma ejja ngħidu għal dawk li qegħdin nisimgħuna forsi fuq Facebook u YouTube. Li għandhom huma xettiċi jekk in-nar tal-infern jeżisti għaliex għax qal Ġesu Kristu sidna. Ġifieri u l-kelma tiegħu ma tistax tiddubita. Issa. Mela, nies li forsi ma jafux, le, maħniex ma nafux aħna, imma li ninsew ħafna biċ-ċirkostanzi tad-dinja din is-salvazzjoni eżattament xi ġib magħha. Jew inkella ma nafux eżatt kif nimxu fiha, kif nirċivuha din is-salvazzjoni, kif nirrilisjaw il-pakkett tas-salvazzjoni li ġabilna sidna Ġesu Kristu u iktar kif nimxu fiha. Għaliex? Għax jekk aħna ħanibqu ġas biss għandna knowledge li aħna salvati biss u minn nar tal-infern u minn dnubietna bħal medna li huma ħafna aktar minn biżejjed, imma Ġesu Alla tagħna huwa oltre iktar minn hemm, ma qafx hemm. Illum issa ħanorikom bil-iskritturi ħaniftu ftit din is-salvazzjoni. Alla kif ipprepara għalina u dal-elmu tas-salvazzjoni li ħanitkellmu fuq u fiex jidħol. U kemm importanti li aħna nkunu ċerti li qegħdin nilbsuh. Għaliex għax hekk maħniex nilbsuh, kemm lilu u kemm l-armatura kollha, id-demonju qed nagħmlulu l-ikbar favur. Ħafna drabi l-Kristjani jgħidulek imma s-sala jiena mwilda mill-ġdid, mhux kollox jiġi sew, mhux awtomatikament ir-rieda tal-Alla sseħħ fija. Le ta' Ġesu għamel dak li kellu jagħmel, issa aħna stalina li nirċivu u rridu nipprattikaw dak li hu ġab għalina. Jekk ħanifqu biss just knowing about it, ħambatu. Ħambatu il għaliex se jidħol l-għadu u se jagħmel festa. Għax hekk irid nies passivi, all right, li ma jħallu kollox għaddej. Da bħal meta għandek wirt, taf li qiegħed hemm u ma tmurx tieħu xejn minnu. Għalliħem taf li qiegħed u ma tgawdi xejn minnu. Li din Alla ma jridix. Sewwa, mela. Issa, hekk immorru Salm 91. Semmur fih l-ewwel għaliex għax huwa salm li l-ħin kollu neduh, salm li nħobbuh, salm li fih ħafna promessi. U ħanaraw fiex tidħol is-salvazzjoni. Mela ejja immorru, Salm 91. U ħanibdew minn għaliex hemm bżonn li ma nibqux ngħidu biss, imma ma nirċivux, ejja nifqu ngħidu qegħdin issa f'dak l-istat li nirċievu u naġixxu. Irdu nirċievu u naġixxu. Ma nistgħux nibqu just knowing u naqraw u nitkellmu u ma narawx l-effett ta' dak li qegħdin ngħidu u naraw. Għandna bżonn aħna nagħtu glorja l-Alla. U meta qed ngħidu immexxu we expand his kingdom, ovvjament biex nespandu is-saltna tiegħu, irridu nkunu nafu x'aħna nagħmlu, irridu niċċaqalqu. Sux nifqu hemm. Mela, 9 and 10 jgħidlek għax int għandek il-mulej kien tiegħek, għax għandek il-mulej kien tiegħek u int għamilt loli l-amara tiegħek dejjem hekk għamiltu, sewwa. Ebda deni ma jiġrilek, ebda ħsara ma tersaq lejn darek. Waħda.
Issa, 14-16. La tħabbeb miegħi jien neħilsu. La ara fismi jien inħarsu. U jsejjaħli u jien neħilsu. U miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu. Neħilsu u narfalu ġieħu u b'omor twil nimlih. Nurih is-salvazzjoni tiegħi. Mela hemmhekk qed jorina is-salvazzjoni fiex tikkonsisti. Ħelsien jisma' talbna. Ma sa nidħlu għaliha dik. Palma tafu hawnhekk aħna nħobbu nużaw it-TPT. Għaliex? Għax tfehmek iktar. Bil-Malti ma jdux daqshekk sabiħ il-kliem. Mela jedinna when we live our lives within the shadow of God Most High. Ġifieri hemmhekk diġà hemm ir-rieda tagħna issa. When we live, di is-salvazzjoni palma qal il-pastor l-ewwel ħadd pleċir nisma' għax ħafna milli qal, kważi qiegħed dal-messaġġ. It's based on relationship, bir-relazzjoni, kollox huwa bbażat fuq ir-relazzjoni. Ġifieri ma tistax ikollok dal-affarijiet li ħansemmu llum. Just tibqa' kiesa ħubieret u l-mulej m'għandux dak is-sem f'ħajtek. So, hawnhekk qed jgħidilna when we live our lives in the shadow, mela when we dwell, il-mulej huwa dak li aħna namru fih kontinwament, no matter what iċ-ċirkostanzi. Għaliex? Għax il-mulej huwa dak li ma jinbidel qatt. Ġifieri, iċ-ċirkostanzi ma jbidlux dak li l-mulej iwiegħed. Il-fatti huma fatti li jinbidlu. U l-verità hija li ma tinbidel qatt. Issa jekk aħna ħanibqu nemnu il-fatti, iċ-ċirkostanzi li jkunu f'ħajjitna u ma nemnux il-verità, ma jinbidel xejn. Aħna ma rridux nifqu f'dak li aħna qegħdin fih. Issa, ħafna midrabi Kristjani aħna ngħaddu minn ħafna afflictions. Sewwa min ma jgħaddix minn xi ħaġa li ma tippruvax tneħħilu l-focus minn fuq dak li Alla qed jgħidilna hawnhekk. Ġifieri importanti li di nifhmuha. Psalm 91 qiegħed għal daw in-nies li għamlu l-Alla id-dwelling place tagħhom. Li hu dak li il-post fejn jamru. Mhix daqqa jidħlu għax għandhom bżonn, u mbagħad meta nakkwistaw dak li għandna bżonn inħalluh fil-ġemb. Ma taħdimx hekk. Jekk aħna rridu l-barka kontinwa ta' dik is-salvazzjoni, irridu nimxu ma' ieħor. Ġifieri, mela jekk aħna qegħdin hekk, our hiding place dak il-post taf x'inhi hiding place l-aħwa. Ġifieri aħna fejn aħna nkunu inviżibbli għall-għadu ta' fix-shadow, fid-del tal-Alla li jista' kollox, hemmhekk aħna inviżibbli għall-għadu. Kif jista' jkun bħalma qegħdin naqrawha bl-Ingliż? How then could evil prevail against us? Kif jista' jkun? Mhix ma jiġix jattakka għax jiġi, imma ma jagħmilx ħsara. Hekk qed jgħidilna ma jagħmlilniex ħsara. Verse 14-16. For here is what the Lord has spoken to me. Ara x'qed jgħid il-mulej regarding is-salvazzjoni. Because you loved me. Għax int ħabbejtni. You delighted in me. Għax int toħxa bija, titpaxxa bija. Ejja, ara x'differenza ta' and have been loyal to my name. Leali. Għalija u għall-isem tiegħi. Jiġifieri għandi għarfien personali tal-ħnina tal-mulej imħabba u qalba fih. I will greatly protect you. Ġifieri, meta int qiegħda f'dal affarijiet, ħanipproteġik. Mela la ħanipproteġik għandna bżonn il-protezzjoni jaħwa. Mela ġejjin l-attakki. Ejja naqtawa di li għax aħna tal-mulej, we are high and mighty u ma jiġri xejn. Le. Għalhekk tagħna l-armatura l-mulej, għalhekk għandna l-kelma tal-Alla, għalhekk għandna x-xabla tal-Ispiritu. Għalfej qegħdin daw hekk ġas biex insebħu l-bibja. Kien jaf x'inhu jagħmel il-mulej. Kien jaf minn xi issa ngħaddu. Kien jaf x'torment se jkollna ma saqajna. Imma orina wkoll li l-aħħar kelma hi tiegħu.
Alleluja. Il-vittorja hija tiegħu u dawk li għarfuha dil-ħaġa, no matter what comes our way, ma nitfixklux. Ħankompli ħalli nasal għall-elmu. So, mela, din is-salvazzjoni, il-mulej qed jgħid għandek il-protezzjoni, serraħ rasek. I will answer your cry for help every time you pray. Mela qed jgħidlek hawn għax nismqu jsejjaħli u jien inwieġmu. Mela bl-Ingliż qed jgħidlek I will answer your cry for help every time you pray. M'hemmx darba li mhux sa jirrispondik. Dejjem every cry li inti titlob jien ħanisimak. Iġifieri communication għandna l-komunikazzjoni f'din is-salvazzjoni, ma ninsewx li t-tema hija salvazzjoni. Mela it-talb mismuħ. Imma l-aħwa, it-talb mismuħ. Kemm huwa taqtih il-qalb sakemm naraw ir-riżultat tat-talb. Ħafna drabi noqogħdu rested mistrieħa fih meta aħna nitolbu, nemnu li it's done u li lawedna li lajta tagħna semaħħa noqogħdu bi kwietna jew inħallu il-gideb tal-għadu, jew inħallu t-turment, il-fesfis tal-għadu, jisir inna l-paċi. Hawnhekk fejn ħajidħol l-elmu, għandna bżonnu ħafna għandna bżonnu, għax id-daqqiet li jipprova jitfa' fuq rasna, jekk ma jkonniex l-elmu sow, jafu jkunu fatali. U ma nqumux minnhom, għar minn hekk. Mela, jedinna wkoll and you will feel my presence in your time of trouble. Mela, qed jgħid, fl-inkwiet, palma qrajna, miegħu nkun fid-dwejjaq tiegħu. Mela, il-preżenza talla hija mweda lina f'dan il-pakkett ta' salvazzjoni. Tiġix, ejja naqtawa fejn int mulej, jew inkella minix nisma' leħnu ta' kemm qed inħossu l-bot nisimgħuha di. Ħafna drabi, kemm jiena xotta, issa vera jiġu dal-affarijiet, sewwa mhux qed ngħid li ma jiġux. Imma għandna il-mezz kif nistgħu neleminawhom. Għaliex? Għax ix-xitan jieħu vantaġġ minnhom dal-affarijiet. Jekk aħna dak li jiżra f'moħħna noħorġuh minn fomna, hemmhekk ħaddih il-power. Sakemm jibqa' biss attakk fuq il-moħħ. Right? U forsi anke tkun tormentata, imma sakemm ma joħroġ minn fommok m'għandu l-ebda qawwa. Għalhekk, what you know, dak li inti taf, il-verità li inti taf, ħadd irreaġixxi fuqha. Jiġifieri inti minn hemm jew jekk aħna dan l-lum li qed nixtarru kemm għandna bżonn dan l-elmu, alright, tas-salvazzjoni. Elmu, is-salvazzjoni hija elmu, helmet, tafu x'inhu helmet? Aħna mu definition tiegħu. Mela is-salvazzjoni l-mulej qed jgħidilna isma' dik il-helmet tiegħek. Ġifieri jekk inti ma qbadx li s-salvazzjoni hija iktar minn il-maħfra tad-dnubiet, imma li hi prattikament il-ħajja bil-kotra, bl-abbundanza li Kristu ġi biex jagħtina. Orat għax din hija l-ħajja ta' bil-kotra. Aħna mhux li forsi tumorru gawdu l-entertainment u flejjes, orajt dawk kollha tajbin u sbieħ bħalma smajna qabel. Però l-iktar ħaġa importanti li inti timxi vittorjuż fuq l-għadu. Li inti ma tħallihx jirkiblek moħħok. Diki is-salvazzjoni li aħna qegħdin illum nitkellmu fuqha. Mela il-mulej jgħid I will deliver you and honor you. Jiġifieri neħilsek. Right? U nerfalek ġieħek. Jiġifieri qed jgħidilna mhix biss inkun miegħek ta' fit-trabil, imma neħilsek u nerfalek ġieħek. Mela din hija s-salvazzjoni li ġi biex itina Sidna Ġesu Kristu sewwa, u mbagħad jgħidilna for you will enjoy the fullness of my salvation. Mela is-salvazzjoni hija xi ħaġa kompluta. U ma rridux inħallu xejn nieqes minna f'ħajjitna bħala Kristjani jekk irridu nimxu
rebbieħa fuq l-għadu. Sewwa, permezz ta' din is-salvazzjoni nistgħu jekk aħna naqbdu r-revelazzjoni tagħha, ngħixu l-ħajja bil-kotra li Ġesu iwedna fi Ġwanni 10. Sewwa, la qala Ġesu. Hemm qiegħda. Mela, ejja namlu minn kollox biex narawha f'ħajjitna. Salm 103. Ħanaraw xtejt fuq is-salvazzjoni. 2-5. Birek ruħ tiegħi il-mulej u isimgħuha ta' x'pakkettawaw. U la tinsix il-ġid kollu li jagħmel miegħek. U li jaħfer dnubietek kollha, orraj, grazzi mulej, waħda. Ifejja, il-mar tiegħek kollu ta' ma jħalli xejn barra, kollu. L-hemm kbir u laqqas żgħir. Jifdil il-ħajtek mill-qabar, iħadnek bit-tiba u l-ħniena. Ixebba bil-ġid snin ħajtek u bħal tal-ajkla titġedded żożitek. Wow. Iġifieri issa, his goodness. Hemm it-tjubija tiegħu, dik it-tjubija fil-fatt l-imħabba u l-ħnina Alla jismu da. Iġifieri f'din is-salvazzjoni meta aħna nsiru tiegħu għandna dan kollu. F'dan il-pakket, Psalm 23, xejn ma joqqosni. Il-mulej u rajt tiegħi, xejn ma joqqosni. Imma li rrid nagħmel underlined David għalinna la tinsix. Għaliex tgħidli mela aħna ninsaw is-salvazzjoni. Ma ninsawix, Alla ħares ninsawha, imma nistgħu ninsaw daw il-benefiċċji kollha waqt li nkunu għaddejjin minn xi attakk. Waqt li l-gideb jibda ġej kontrina, sa nagħmlu fuq xiex sa niffukaw, dik tiddependi ir-rebħa tagħna narawiex. Ftakru l-aħwa li l-għadu dik l-iktar li attakka is-salvazzjoni tagħna x'inhi, l-identità tagħna, il-pożizzjoni tagħna li għandna fi Kristu, l-awtorità li għandna. Jekk intom tinnotaw dal-affarijiet kontinwament jattakka għax inti il-feelings tiegħek, aħna ma nridux nimxu bil-feelings, imma il-feelings jagħmlu ħafna importanti għalina, imma rridu npoġġuhom f'posthom. Aħna ma rridux nimxu bil-feelings, irridu nimxu bil-verità. U hemmhekk dik il-verità teħilsek. Hemm ħataraħ il-miraklu. Jekk ħatibqa' tagħti każ dak li inti qed tħoss, ħatibqa' fejn int. Issa l-għadu iġanna niġu f'dan il-livell li nagħtu każ dak li qed inħossu. Sewwa. Mela la tinsiex kontinwament irridu infakru lil nfusna daw il-benefiċċji. Kemm il-wieħed u waħda minna waqt li nkunu għaddejjin minn xi ħaġa, xi affliction f'ħajjitna, naħsbu fil-benefiċċjiet il-verità. Fejn imur moħħna? Idur. Fuq dak li aħna għaddejjin minnu. Imma mhux tajjeb. Mhux tajjeb għaliex għax ħanibqu hemm. Aħna rridu noħorġu mis-sitwazzjoni, għalhekk il-mulej qed itina din il-kelma llum għax ma jridx iktar defeated Christians. Le, irrid warriors. Dak li aħna ħanitkellmu fuqha. Orrej, iġifieri issa l-aħħar skrittura biex naraw għas-salvazzjoni mmorru f'Efesin. Efesin 6 fejn ħanidħlu daqsxejn fuq l-elmu. Ġesu qal li trabil ġej, il-persekuzzjoni ġejja. Kull ġurnata hija battalja spiritwali. Jekk għadkom ma attendejtux, tibżax tittendu. Kull ġurnata hija battalja spiritwali. Tant hija hekk li tana dil-armatura kompluta l-mulej. Alright? Li fija hemm ir-rebħa. Sewwa, issa. Għalhekk għandna bżonn l-iskrittura kuljum l-aħwa. Jekk m'għandekx ċans taqra l-iskrittura, mela int qiegħed bla xabla tal-ispirtu fidek bħalma ħanara. Ejd li int kif trid teleb l-għadu. Il-ġlida hija spiritwali. U rridu nifhmu għadi li hija ġlida spiritwali. Ġifieri dawn il-benefiċċji li jiena hawnhekk il-mulej jpoġġi f'qalbi għaliex? Għax din l-armatura
Alright, irridu nistudjaw għasow, għaliex? Għax din hija xi ħaġa li inti trid tipprattika, li inti tittamilha. Alright, hija l-attitudni tiegħek u dak li inti qed tagħmel. Ġifieri mhux just you know li għandek armatura, għax inkella dik mhux ħatejnek. Mela hija mmorru daqsxejn hemmhekk. Vers 10 ħanibdiha mill-bidu. Minn vers 10. Mill-bqija twettqu fil-mulej u ssaħħu bil-qawwa tiegħu bla dubju. Ilbsu l-armatura, tittamel xi ħaġa kontinwament. Ilbes l-armatura talla biex tkun tiflaħ tieqaf qatt-nassis tax-xitan. Inkella ħatibqa' bih. Għax il-ġlida tagħna mhijiex kontra d-demm u l-laħam u hawnhekk irdu noqogħdu attenti għax hekk se niġġieldu b'dak li nħossu, se naqgħu fid-demm u l-laħam, se naħduha mal-bniedem, se naħdu u nispiċċaw karnalment. Alright, u hemmhekk qegħdin on his ground. U fil-ground tiegħu ma nerbħulux żgur. Għax it's his ground. Il-karnalità hija his ground. Imma kontra setat, kontra qawwiet, kontra prinċipijiet ta' din id-dinja ta' dlamijiet, kontra spirti ħżiena li jagħmlu fil-misa ta' smewiet. Għalhekk, ara, ħudu fuqkom, int tittieħu fuqek, hu fuqek l-armatura talla ħalli tkunu tistgħu tifqu fi żmien il-ħażen. Qegħdin fi żmien il-ħażen aħna, tiċċajta. Mela kif tittieqaflu l-ħażen? Fl-iskejjel, tmur fejn tmur, on the beach, tmur ħwienet. Ejdli int, semmi int, ejdli int fejn m'hemmx ħażen. Fuq ix-xogħol, għall-imkien. Anzi, dak li hu tajjeb nedu li hu ħażin u dak li hu ħażin nedu li hu tajjeb hekk qegħdin. Ġifieri dan it-tnassis tal-għadu jekk maħniex ħanaslu għalaw żgur ħanibqu kalpestati bih. Mela żommu sħiħ, ħażmu ġembejkom bil-verità. Ilbsu l-kurazza għadin tarawa li int dejjem tittamel xi ħaġa. Int tittamel xi ħaġa. Ilbes xitt riġlejk bil-ħeġġa tal-Evanġelu tas-Slim. Daw mhux ħanidħol fihom għax mhux is-suġġett. Imma tittilbishom kollha. Ħudu fidejkom it-tarka tal-fidi li biha tistgħu titfu l-vleġeġ kollha tan-nar tal-ħażin u ilbsu l-elmu tas-salvazzjoni mela dan il-ħelmet aħna rridu nilbsuh. Għaliex? Għax ix-xitan ħajarma jgara, oraj, dak kollu li għandu lej rasna, lej moħħna. Għaliex? Għax il-battlefield hija l-moħħ. Biex gideb. Bil-gideb u l-erq. Oraj, ġifieri jekk ma jkonniex din l-arfien li aħna għandna dan l-elmu li hija salvazzjoni tagħna, li int ma tafx minn int, li int tinsa li int rebbieħ, daw id-daqqiet fuq ir-ras jafu jkunu fatali. Hemm film jismu jiena ma narax films, imma waqt li qed nagħmel dan il-riċerka eżatt xi kultant. Meta qed nagħmel din ir-riċerka, skoprejt dan il-film Saving Private Ryan, ma nafxaw xaħat. Ġili smajtu? Gloria l-Ġesu. Amen. Fej fija, hemm xena ta' soldat, li ħin minnhom neħħieħ il-helmet, neħħa il-helmet u il-mumet. Għaliex neħħieħ? Biex jara daqsxejn, janalizza il-bullet li laqat dan il-helmet. U dak neħħieħ u l-moment li neħħieħ l-għadu nduna sparalu qatlu. Kien hemm soldati ieħor l-għadu u qatlu dak il-ħin stess. Għaliex? Għax l-għadu jaf fejn għandu jispara. Ġifieri, u meta aħna inneħħuh l-elmu, imqara l-sekonda kif tneħħih l-elmu, ħanejdu kif ta'. Imma il-moment li tneħħih l-għadu qiegħed hemm biex jispara. Ġifieri di fejja talima lek rid insemmiha, illa għaliex huwa xi film daqsxejn violenti mid-dera, imma għax smajta l-istorja tiegħu u qed nista' ninkludiha f'din il-preach, għaliex? Għax fiha talima. Jiġifieri
Meta aħna għandna l-armatura, mhux qiegħda hemm ġasax il-mulej ħappjaċir jagħmel armatura ta'. Ġifieri ejja nagħmluha di għax meta nneħħu ninsew minn aħna fi Kristu, ninsew li għandna r-rebħa, ninsew li alla volja għaddejjin minn Kalvarju, minn dak kollu li għaddejjin. Imma għandna r-rebħa, ejja ma naqtux qalbna, ejja ninsew, ejja ma nħallux l-għadu jikdeb. Inti tibqa' mankat, inti tibqa' bil-marda, inti m'intix ħatoħroġ minn dak li qiegħed fih. Inti m'intix ħajkollok job. Inti ħatibqa' mkisser f'ħajtek. Inti il-kelma talla mhix vera. Daw il-ħsibijiet li jibda d-dej. Il-kelma talla ma taħdimx, m'intix tinduna li għadek fej kont. Ġifieri dawn huma dak li jibda jgara l-għadu. Jekk int ma jkollokx il-helmet li tgħidlu murja gidib. Jien naf min jien. I can do all things through Christ who strengthens me. Ek titejlu, greater is he gbar dak li hemm ġo fija minn dak li hemm fid-dinja. L-aħwa rridu nkunu preparati bil-kelma talla f'ħajjitna ta' għax jekk aħna ma niġġildux b'dan il-mod, ħajamel minn kollox għax huwa persistenti. U fejjara id-djufija jibqa' jagħti. Iġifieri imma bħala qoli talla aħna il-mulej qed jedilna jien armajtkom għal kull attakk. Taqtax qalbek. L-iskaraġġiment huwa l-iktar ħaġa li jista' itellifna milli naraw ir-rebħa. M'għandux ikun. Issa. L-ilmu mela li qed niffukaw fuqu sewwa iżomna mela għaliex iktar minn hekk x'jipprova jagħmel l-għadu. Għandna skrittur oħra fej Rumani 12 vers 1 and 2, all right, x'naraw aħna hemmhekk li rridu nġeddu l-moħħ tagħna, all right, biex inkunu nistgħu nifhmu r-rieda t'Alla. Jekk ma nġeddux moħħna taf xi jagħmel id-demonju anke bħalma jedilna hawnhekk, ejja mmorru hemmhekk, Rumani 12 taqxejn. Għaliex? Għax di interessanti li nifmuha. Nitlobkom ħuti, vers 1, għal-ħnina talla, offru ġisimkom b'sagrifiċċju ħaj, għaddis, joġob lill-Alla, jiġifier il-qima spiritualitakom. Nismaħħa, timxix max-xejra ta' din id-dinja. Iżda nbidlu skont it-tiġdied tal-femietkom biex issejħilkom tarfu x'inhi r-rieda t'Alla, x'inhi t-tajjeb li joġbu, x'inhu perfett. Imma l-għadu mhux hekk, l-għadu jipprova jinjetta id-dinja fina. Għaliex? Għax m'hemmx qawwa. Il-qawwa qiegħda fir-rida t'Alla. Fir-rida t'Alla qiegħda l-qawwa. Jiġifieri għalhekk għandna nġeddu moħħna bil-kelma tal-mulej kuljum. Mhix obbligazzjoni li inti taqra l-Bibja. Inti għalik jekk taqra l-Bibja. Ħalli moħħok ikun on the alert il-moment li jisparalek għal-raqsek. Għax jekk ikun on the alert, ma jsemillek xejn. Jekk aħna noqogħdu nneħħu l-elmu, all right, li hija dak li aħna nafu fuq is-salvazzjoni. Jekk inneħħu l-elmu biex noqogħdu naraw u nindukraw l-injuries li għandna bħalma mel dak. Sewwa li rajna hemmhekk dan is-soldat. Jekk aħna ħanoqogħdu sejnek, għassen nkunu kapaċi. Tant niffukaw fuq dak li nkunu għaddejjin minnu, fuq dak li jibda jitfa. Għassen nkunu kapaċi nilbsu l-komplement tal-armatura ta'. Ġifieri ara kemm hi importanti li moħħna jkun hemm, għax prattikament spiritualment hekk tfisser di, jekk aħna nneħħuha għal sekonda. Ara għax noqogħdu moħħna fuq iċ-ċirkostanzi li aħna nkunu għaddejjin minnhom, u x'inhu ta' ċirkostanzi? La qed neħħilek il-focus. Minn fuq Kristu. Minn fuq dak li qed jgħid hija xi ħaġa li qed ittelfek, hija xi ħaġa qed igaralek ix-xitan. Hix kundanna, shame. Kemm jattakka bil-kundanna? Ejja, niftakru minn aħna. Mhix jiġifieri hekk nagħmlu xi ħaġa ħażina m'għandniex. Isma' għax l-Ispirtu Santu wkoll hi konviktas, imma hemm differenza
conviction minn kundanna, dik li inti tħossok m'intix wert, m'għandekx wert fil-ħajja, li inti tinsa minn int, li inti bint ir-re, li inti qiegħda biex twassal saltnatu, li jġibek bla saħħa, li jġibek ejjejt, tgħix, hekk iġibek. Li dana m'għandniex inħalluh permezz tal-elmu. Sewwa, mela għalhekk l-elmu huwa importanti. X'inhi d-definition? Ħa nagħmel daqsxejn definition. L-elmu jipproteġi s-soldat, all right, mid-daqqiet taħsara enormi jipproteġi lu daqqiet fatali fir-ras. Għaliex? Għax fil-battalja, kull battalja, l-għadu dejjem jipprova jattakka r-ras. Dejjem. Għaliex? Għaliex? Għax moħħ is-soldat. All right. Huwa importanti tinsiex il-moħħ jikkontrolla id-deċiżjonijiet. All right. U reactions fil-ġlied. Għalhekk jipprova joħodlok moħħok biex jipparalizzak. U la taħseb sew, la tirreaktja sew, la taġixxi sew. All right. Mela l-għadu kemm fin-natural u kemm fl-ispiritwal jattakka l-moħħ u jattakka r-ras. Għal dik ir-raġuni biex int ma tibqax tiddeċidi sew, biex tinfixel, tiġi paralizzat. Sara fir-ras u ta' vantaġġ fil-kombattiment. Ġifieri mela l-attakk dejjem ikun hemm. Issa, spiritually speaking, meta aħna qegħdin nitkellmu spiritwalment, x'jipprovdilna lilna? X'jipprovdilna? Assikurazzjoni tas-salvazzjoni. Li int żgur mis-salvazzjoni, li inti taf li Ġesu se jwettaq dak li wieħed. Ara, ġifieri iċ-ċirkostanzi li inti għaddej minnhom, ara, jekk inti taf Ġesu il-kelma talla xtejt fuqhom, jekk inti taf, ara, inti jekk dik waħda l-assikurazzjoni hija il-helmet li int qed poġġiha sew. You are fastening it, qed tagħmlu sew li m'hemmx ċans li l-għadu jitfalek xi ħaġa u jippenetra. Alright? Mela dik hija l-assikurazzjoni li l-mulej jwettaq dak li wieħed, l-arfin tal-identità tiegħek bħal u l-awtorità. Naħwa, ix-xitan għandu qawwa ma tistax tgħid li m'għandux. Mhux li hija libna ta'. Imma li qarraq jekk intuħ ċans u li jikdeb għandu l-qawwa. Alla volja natu ilu mbagħad għax sakemm tibqa' ħsieb, sakemm tibqa' tentazzjoni. Ma jissemen xejn. Ma l-mument li inti tgħid u taqbel miegħu, you have given him the power. Hemmhekk tajtu l-power. Mela noqogħdu attenti għal irsienna. All right, ukoll x'aħna qegħdin ngħidu. Irridu u mardux ninsew li bl-elmu tas-salvazzjoni fuqna, all right, m'għandniex għalfejn nibżgħu mix-xitan. M'għandniex għalfejn nibżgħu minnu. Għaliex? Għax Ġesu rebaħlu. Salvazzjoni x'inhi? Mhux fi Kristu, aħna għandna l-Kristu? Mela salvazzjoni li għandna hija assikurazzjoni li jagħmel x'jagħmel aħna rebbiħin fih. All right? It is. Sewwa, għad li waħda, all right, il-biża mid-daqqiet li jgara, l-biża hija waħda mid-daqqiet li jgara. All right? Imma perfect love ta' dinna l-kelma. Cast out fear. Ġifieri ukoll għarfien ta' di l-imħabba minnu Kristu. In-nifs kollox idur miegħu, kollox iddur fejn iddur u kollox. Perfect love, cast out fear. U Kristu Ġesu li għandna fina il-biża iġiba taħt saqajna. In the name of Jesus, alleluja, grazzi Ġesu. Mela dik hija il-definition tal-elmu. Imma l-elmu f'postu issa. L-elmu f'postu. Mela is-salvazzjoni kif għandna nħarsu leha? Mhux iktar knowing biss about it. Bħalma rajna tittamel xi ħaġa. Sewwa, mela inti trid tkun konxju li r-rebħa hija ġejja. All right? Ir-rebħa hija ġejja mhux minna, ġejja minn Alla. Mela int meta taf li it doesn't depend on you. Mhix int, ġejja minn Alla. You have to believe that. Tittemmina. Mark 11, 23, 24, meta jedinna
Kolinkwa titol, kull ħaġa li titlob u tirrikjedi mill-mulej. First, you have to believe. Jekk inti temmina, mingħajr dik aqqas bis-srajta, għandna l-assikurazzjoni li dak li jint qed tgħid u temmen ħajsirlek. Isirlek żgur. Klim Kristu da. Klim Kristu. Ġifieri believing, it-twemmin li aħna nemmnu, u x'qegħdin nemmnu, għax nistgħu nkunu qegħdin nemmnu iċ-ċirkostanzi tagħna, il-fatti u mhux il-verità. Mela, li r-rebħa ġejja minn Alla tagħna. Number 2, li Alla jrid itina l-vittorja. Għax aħna kultant naħsbu he is able, all right, m'għandniex dubju li Alla huwa kapaċi jagħmel kollox. Imma li jrid lilek jeħilsek temmina di. Temmina. Diki li lilek irid jeħilsu. U bl-elmu f'postu sow. Għaliex, nistgħu niffukaw ukoll fli inkomplu inwessu immexxu l-qudiem is-saltna tal-Alla l-aħwa. Taf li għalhekk jattakkanna l-moħħ, taf li għalhekk jipprova jnessina. Taf li għalhekk jitfall afflictions biex iwafqek milli int tmexxi l-qudiem is-saltna tal-Alla, biex inti tieqaf tagħmel is-sejħa. Jekk inti tinnota daw in-nies li jkunu skoraġġuti, daw in-nies li jkunu dejjem moħħhom fihom infushom fuq dak li qed jiġrilhom, tarhom la jservu ma jagħmlu xejn, commitment ta' xejn, għaliex? Għax moħħhom biss fuq iċ-ċirkostanzi ta' ħajjithom. Diki, hemmhekk ma jistgħux nibqgħu għaddej, ikun laqat il-lik li lilek ma jħallikx tasal. Fej għandek tasal. Sewwa mela dik oħra. Mingħajr it-tama tas-salvazzjoni nkunu vulnerabbli fil-kamp tal-battalja. Vulnerabbli, jiġifieri kun target hemm l-ewwel ma ħajolqod lilek. Sewwa għax għandek dan in-nuqqas tal-elmu. Meta l-Kristjani huma kontinwament inċerti, all right, rigward is-salvazzjoni tagħhom. Di xi ħaġa li xtaqt nagħmel daqsxejn ta' enfasi fuqha. Mhix anke meta nkunu hawnhekk. Tara pereżempju mingħajr ma qgħod insemmi lil ħadd ġifieri, imma biex nitalmu għax la fakkari li l-mulej ħansemmiha. Jekk aħna imwildin mill-ġdid. L-aħwa. Jekk aħna verament badna x'inhi s-salvazzjoni, minix qed ngħid għal meta noħorġu għax għandna bżonn nittalb, għax għandna bżonn jew tkun xi sejħan ġenerali li qed jagħmel il-pastor jew min ikun hawn. Imma li meta il-preacher jew min ikun, speċjalment ikun guest, ma jkunx jafna. Sewwa jitlob għal nies li għadhom mhux salvati, dawk li għadhom mhux imwildin mill-ġdid, dawk li ġew l-ewwel darba. Mbagħad tara min ilu snin u joħroġ. Aħwa, please. Ejjew għax qed turi inċertezza f'dak li int emmint. Ġifieri, dik ejja naqtawa. Once you know that you are saved, that's hekk. Issa toqgħodx terġa' tipprova salva għax inkella qed tiġi qed tiddubita ta' minn dak li tlabt u minn dak li inti ddikjarajt, minn dak li Ġesu provdilek, jiġifieri di ix-xitan. Ikun qed jippreċir għax ikun qed jinnota minn verament għandu revelazzjoni u minn m'għandux. Bl-azzjonijiet tiegħek turih fejn int id-demonju. Mela dik waħda sewwa x'jista' issa ħanaqra din l-iskrittura u daqnala hemm skrittura f'Zakkarija 3. Ejja mmur daqsxejn hemmhekk. Ħanorikom kif anki jkun viċin. Assisin il-kbar jgħidlek hawnhekk. Il-qassisin ikun viċin tal-qassisin li aħna fi Kristus. Sewwa, jiġifieri araw ix-xitan kif jaħdem. Zakkarija 3 vers 1. Umbagħad urini l-Ġoswe, il-qassis il-kbir. Wieqaf quddiem l-anġlu tal-mulej. U x-xitan bil-wifqa in-naħa tal-lemin tiegħu biex jixlieħ. Dejjem lest
biex jixli. Ma ninsewx, aħna minn aħna. Assisin. Fi Kristu sewwa. Mela, maħniex speċjali, ikun qiegħed jipprova jkun viċin tagħna. Sewwa? U l-anġlu tal-mulej qal lix-xitan, jalla l-mulej iraznek xitan, iraznek il-mulej li ħatar il-Ġerusalem. Kif inkunu qed inneħħuh l-elmu minn rasna? Meta inti tisma' it-tfesfiż, meta inti tisma' f'widnejk il-kontrarju ta' dak li hemm miktub, jekk Alla qallek inti mfejjaq tibda tisma' li m'intix. Jekk Alla qallek inti prosperu, inti ma joqsok xejn, inti iben tiegħi, inti għandek l-awtorità. U tibda tisma' l-kontrarju. Li inti vulnerabbli, li inti m'għandekx saħħa, li x-xitan il-ħin kollu jitturmentak u dal-ħafna affarijiet. Meta li huwa jista' jkissrek, meta nibdu nisimgħu dal-ħafna sfesfiż, taf xi ġifieri dik? Qiegħed ma' ġembek, qiegħed qrib wisq. Qiegħed qrib wisq. U hemm xi ħaġa xi tittamel biex ma jibqax daqshekk qrib. Għax meta nisimgħuh jifesfes, ikun qiegħed il-whispering tiegħu taf xi tkun qed tagħmel int. Qed tmil widnejk. Qed tagħtih widen u tmil. Issa, meta inti tkun qed tisma' l-whispering għax hemm xi ħadd viċin tiegħek għax whisper hekk tisma'ha. Jiġifieri ma tismaħix mill-bogħod, tisma'ha qiegħda tmil, ħatara x'inhu jgħid. Mela ejjew ma naqux għax hemmhekk qed inneħħu l-elmu li jint qed tisma' iktar x'qed jgħid it-tfesfiż milli leħen ir-raj li qallek int bħala n-naġa tiegħi int tisma' leħni u ħafna drabi leħnu ma nisimgħux. Għaliex? Għax kun qed tisma' l-whispering. Mela dak il-mod inkunu qegħdin inneħħu l-elmu l-aħwa u taf dik il-whisper taf tibqa', all right, ma tibqax whisper biss, tinżel ġol qalb, tinfettalek moħħok u twebbislek qalbek, all right, u ma tkunx tista' terġa' tkun kif tgħidha dik il-qalb mimlija serħan fil-mulej. U ma tistax isservi l-Alla u tkisser il-pjan li Alla għandu għalik, għaliex għax tkun neħejt l-elmu u tkun qed tisma' it-tfesfiż u tkun mejjilt rasek u widnejk għalih. Għal-gideb tiegħu, meta l-mulej qed jgħidlek le, tajtek armatura x'tista' tikkavera lilek innifsek. Sewwa, jiġifieri it's all kif aħna lejn min qegħdin immilu. Il-min għandna viċin tagħna, hemmhekk inkunu nafu ta' dak li inti tibda tisma' u x'leħen il-mulej jew leħen id-dimon u dak għandek ma' ġembek, hemm tkun taf lejn min qed tmil. Iċċekkja l-elmu sow. Mela, meta tibda tgħid u mbagħad u taqbel ma' dak li jibda jfesfislek. All right, hemmhekk tkun bdejt it-triq għad-distruzzjoni. Għat-telfa tal-battalja. Imma ma rridx niqafem. Issa sena kif nżommuh f'postu dal-elmu? Ħalli nibqgħu nżommuh f'postu l-aħwa. Bit-tiġdid ta' moħħna. Pawlu jgħidilna ġeddet moħħok. Jiġifieri jekk m'għandekx ħin, iġġeddet moħħok. Kif titterba'? Hekk kien hija daily warfare di. Mhux kuljum is-sonn ix-xabla daqsxejn biex inti tiġġieled biha, biex inti tkun empowered. Biex inti tkun mimli saħħa u boldness u għarfien kif għandek tiġġieled il-ġlieda tiegħek. Mill-kelma tiġġiba, l-spirit, il-sword, il-xabla tal-ispirtu, mhux biha ħaniġġieldu. Biha ħaniġġieldu. Impossibbli ikollok fidi u dubju. Ma jistax ikun. Jew qed timxi fil-fidi, jew qed timxi fid-dubju fl-istess ħin. U f'Hebrews 11:6 x'jgħidilna? Li Alla jagħti ħlas xieraq il-dawk li jafdaw fih. Ġifieri laqat tgħid għax ibsa wisq dis-sitwazzjoni għalhekk qed titkellem hekk Marin. Le, m'hemm xejn li jwibes wisq għall-mulej. Anzi jagħti ħlas xieraq għal dawk li għandhom fidi fih. Sewwa niċħdu allura dawk id-dubji. Dawk id-dubji li jkunu ġejjin miċ-ċirkostanzi li qed niffaċċjaw, niċħduhom. All right, għaliex?
Għax xejn mu se jinbidel sakemm niġħduhom. Dik ix-xi ħaġa li rridu nagħmlu aħna. Naqilbu għall-verità. Inżommu perspettiva tal-eternità. X'jagħmel id-demonju? Il-mument li inti għaddej minnu. Tħares lej il-mument, inti taf li dak ħajgħaddi. Ħajgħaddi. Nibqu bil-perspettiva tal-eternità li wara kollox x'tgħid il-kelma tal-Alla. Il-mulej għajn qatmarat u għadna qatma semet jipprapara lina Ġesu dejjem jgħid li għandu li mar jippreparanna mentions u kmamar isemmi fil-ġenna, jiġifieri daw kollha li għandna il-perspettiva tagħna għandha tkun l-eternità. Alright, it-teżori fis-sema li għandna. Jiġifieri għalhekk the joy of the Lord. Dak xejn ma jista' joħodunna. Ibsa kemmi ibsa, iċ-ċirkostanza l-aħwa, b'din il-perspettiva, int se tissaħħaħ u ħadd iġġieled. It is finished. Vittoria, dan. Ġesu x'qal? It is finished. Mhux kollox. Kollox mitmum. Ġifieri dak kollu li aħna issa ħolqien ġodda, bħala ħolqien ġdid. Issa dak li kien għadda u mar. Il-qadim spiċċa. Tibqax taġixxi fil-passat. Issa int ħolqien ġdid u tittimxi b'metodi ġodda. Il-prinċipji tal-mulej qegħdin hemm u ma jinbidlu għal ħadd tal-aħwa. Laqqas hekk indumu nikbu u neqirdu qudiemu. Isma' għamel prinċipji u rridu nimxu bihom. Prinċipju li inti taħfer, prinċipju li inti tiżra u taħsad. So, ġifieri hemmhekk hemm prinċipji, il-prinċipji tat-talb kif nitolbu. U naqilgħu. Ġifieri daw kollha qed jgħallimhomna. Psalm 73:25 jgħid sewwa li huwa kif inħarsu kif napprezzaw dak li Alla għamel għalina. Dak li hu għamel kif inħarsu leh sewwa huwa dak li aħna ħanaraw f'ħajjitna. Mela, it-tama u l-fidi tagħna f'Ġesu Kristu biss. Mela, is-salvazzjoni biss hija l-elmu biex min ma kienx jaf, issa llum taf li meta qed jgħidlek ilbes l-elmu tas-salvazzjoni, jiġifieri int be aware tax-salvazzjoni għandek biex tiġġieled lix-xitan. X'rikkezza, x'kobor ta' salvazzjoni għandek. Diki, alright? Mhux li aħna biss salvati minn nar tal-infern, alright, grazzi Ġesu, imma rridu ngħixu wkoll. Ġifieri ħasbinna għal ħajja u ħajja bl-abbundanzi kif ngħixuha. Grazzi Ġesu. Issa, ħanalqu b'żewġ skritturi oħra li jedinna Iżajja. Ktieb verament pjaċir taqrah il-ħin kollu, imma kapitlu 26, verse 3 jgħid il-fema tiegħu sħiħa fik, int il-mulej jiġifieri, issaħħaħlu islim. Bl-Ingliż jgħidlek, you will keep in perfect peace all who trust in you. Min ma jridx paċi jgħidli, hawn xi ħadd ma jridx paċi. Mela ħajżommok fil-paċi dak li għajneħ qiegħed fuq, jiġifieri, no matter what qed tgħaddi, imma int ħatibqa' għajnek fuq Kristu. Għaliex? All those whose thoughts are fixed on you. Mela, il-ħsibijiet tagħna m'għandhomx ikunu fuq dak li aħna għaddejjin minnu, m'għandhomx ikunu fuq il-gideb tal-għadu, permezz tas-salvazzjoni li hija l-elmu tagħna, aħna se nibqgħu nifuka fuq kemmu tajjeb Ġesu, fuq dak li wedna, fuq kemmu kbir, li m'hemm ħadd fuq dak l-isem tiegħu li hu biss jaf is-soluzzjonijiet tal-problemi tagħna u kull ma rridu. All right? Immilu lej il-kelma tiegħu, inkunu sensittivi nisimgħu il-pjan tiegħu għalina, da li jrid biex aħna naslu għad-destin tagħna. Filippin 4. Aħwa. Filippin 4. Grazzi Ġesu. Kemmi sabiħa. Isimaw x'qal, ifirħu dejjem fil-mulej. Nistgħu nifirħu dejjem fil-mulej. Iva.
Skont dat-talim li qegħdin nitalbu, iwa, għax apparti li the joy is our strength. Ġifieri jekk aħna ħanifirħu se nissaħħu. So, mela ifirħu dejjem. Nerġa' nedilkom ifirħu mela hemm stress, isma' ifraħ. Sewwa, il-ħlewwa tagħkom ħajkunu jafu għall-bnedmin kollha sa tinsiex. Aħna rdu nkabru saltnatu. Ġifieri l-attitudni tagħna meta tkun fi Kristu u ma nħallux id-disprazzjoni tax-xitan għax anki dik jaraw fina qegħdi dejjem iddisprata, qed suppost għandha l-Kristu f'ħajjita. Ejja, ġifieri hawnhekk ukoll qed jurina il-mulej qorob. Alleluja. Tħabtu raskom b'xejn. Wow. Fit-talb kollu tagħkom itolbu uru lill-Alla xi jkollkom bżonn u iżuħaj. Xejn, għandek problema? Itlob. U għajdlu grazzi. Għaliex? Għaxu wedek fil-pakket ta' salvazzjoni li u kienet id-deja tijaw li meta inti titlob u jatik. Memx disprament, ħalliħa jikdeb ladu. U s-slim talla, alleluja, slim li jaddi kull mal-moħ jista' jifhem ara l-moħ rġajna. Oraj, iżommilkom qalbkom u moħkom sħaħ fi Kristu Ġesu. Wow. Mill-bqija ħuti f'dan għandkom taħsbu issa. Allura l-moħħ b'xi ħaġa tittimlih. Ma tistax tħallih vojt anki jekk inti ċħat iċ-ċirkostanzi tiegħek għax imbagħad hemmhekk ħaneħlu b'xi ħaġa tittimlih. Araj, mela f'kull ma hu veru fuq il-verità tal-kelma talla, f'kull ma hu xieraq u saw, f'kull ma hu ġust, f'kull ma hu safi, fuq dak li joġob lill-Alla. Daku f'dak li joġob lill-Alla. F'kull ma jiġbed l-imħabba. Timxi fl-imħabba. Taf li hija warfare. Li inti timxi fl-imħabba. Taf li hija warfare dik qed ittieħ daqqalilu fuq rasu d-demonju ma jafx. Xi ġifieri imħabba dak tfixklu biha dik. F'kull ma jistħoqlu l-ġieħ, f'kull ma hu virtu, f'kull ma ħaqqu t-tifħir. U f'dak kollu aħsbu. U kull ma tallimtu u ħadtu llum minn għandna u smajtu rajtu fina, għamluħ. Għamluħ, issa-ta, mux jibqa għaddej minn naħa l-oħra u r-riżultat u Alla taslim ikun ma'kom. Wow, halleluja. Grazzi Ġesu. Wow. Xi ġmiel li anki f'sitwazzjonijiet ibsin il-mulej ħasbinna kif inkunu ferħanin u kif ma nċedux għall-arma tal-għadu l-ħwa. Meta qed nagħmlu hekk qed nipproteġew qalbna ta' u moħħna, all right, u mill-influenza tad-dinja għax id-dinja imniġsa wisq. Issa, ma rridx li nifhem għax kollox huwa proċess. Jekk forsi inti jinnaf illum għadkom hekk jogħġbok. Jekk forsi jinnaf qataw minna li għaddejjin minn daw l-affarijiet. Ija l-ħajja, sewwa. Nixtieq li ngħinukom billi nitolbu magħkom illum to be empowered biex il-qawwa tal-mulej li aħna qegħdin nitkellmu li hemm f'din is-sitwazzjoni. Inkunu nistgħu nitolbu magħkom u illum tgħidu taqtaw lajn. Tgħid daqshekk jien ħallejt l-għadu igara lej rasi. U ma inqbat minn l-elmu. Daqshekk. Illum qed ngħid le, irrid l-elmu nilbsu kuljum. Jekk ma kontx qed tilbsu kuljum, make sure li qed tilbsu kuljum. Għax din hija l-ħajja rebbieħa fil-mulej. Jiġifieri jekk kont qed taħseb li inta tibqa' kif int fis-sitwazzjoni tiegħek, forsi f'Mart, forsi ixini situazzjoni, forsi bla xogħol, forsi dejjem tħossok mitluq u bla ħeġġa li inti ma tasal inti kapaċi tasal imkien, ta' kollu xolladu. Imma illum tista' tgħidlu hekk. Ejduha miegħi. Ja xitan, int giddib. Il-kelma Alla tgħid fit-3 Ġwanni 2 li jien il-maħbub tiegħu. Jiena l-aziz tiegħu u li jrid u li jien inkun b'saħħti. L-istess bħalma kollox sejjer tajjeb f'ruħi
u f'kull erja ta' ħajti. U jiena se nasal għad-destin u dak kollu li pjanali l-mulej. Għax hu pjanali biss, pjan ta' ġid u mhux ta' ħsara u dan għall-glorja tiegħu. F'isem Ġesu Kristu. Intom, halleluja, ħwa. Grazzi mulej. Kjoġbok. Nixtieq li infaħru naqal mulej. Eżatt. Jiena nemmen li intom li kontu qegħdin tisimgħuna wkoll kienet kelma li tista' tgħinkom ħafna. Sija kintom tiġa tafu l-mulej u sija jekk forsi għadu ma kellkomx dik l-inkontru mal-mulej. Mallum il-mulej qed itik dak iċ-ċans li ma taqax f'dal affarijiet, hemm triq u l-ħajja u l-verità li jisimha Ġesu Kristu. U li u biss u s-soluzzjoni, u biss tipprova x'tipprova mhux se jirnexxi xejn. Hemm limitu għal kollox, imma f'Ġesu Kristu m'hemmx limitu. Għalhekk jekk inti trid li int li qed tismani għall-ewwel darba li ikollok dan l-inkontru biex inti kollok din is-salvazzjoni li aħna tkellimna fuqha. Li inti kollok iva Ġesu ġi biex jeħilsek min-nar tal-infern, alleluja. Biex itik eternità miegħu fil-ġenna. Li inti tibqa' tgawdih għax x'imkien se tqattaħħa l-eternità jew miegħu jew mad-demonju sfortunatament. L-għażla hija f'idejk. U di l-għażla hi billi inti illum tedlu mulej. Mulej Ġesu. Illum smajt kemm inti kbir. Kemm inti tal-aġeb. Kemm inti sabiħ. U li inti tista' salvani minn dan in-nar. Tista' salvani mulej mill-infern, tista' salvani minn din il-ħajja medjokra, minn din il-ħajja mimlija turment, minn din il-ħajja ta' taqtih l-qalb. Mulej, illum immil lejk. U iva nammetti li għandi bżonn Salvatur li joħod li ħsieb kollox. Salvatur li salvani minn nar tal-infern, joħod li il-krua taqtuħ il-qalb li jinqed ngħix. Għalhekk mulej Ġesu, illum irrid nitolbok taħfirli dnubieti mulej. U illum ukoll nitolbok biex tiġi f'qalbi. Is-sit u s-salvatur tiegħi mulej. Għax illum qed nemmen li inti mitt għalija, defnuk u xtajt. U l-ħajja qiegħda fik, il-ħajja ta' dejjem qiegħda fik u jiena rrida minnek mulej. Niċħat lix-xitan minn ħajti. Ma rridux f'ħajti. Niċħat lix-xitan u nitolbok biex timlini bl-Ispiritu tiegħek. Ħalli nkun nista' niflaħ fi żmien li qegħdin fih, fi żmien l-attakki, fi żmien l-ħażen. Imma bik f'ħajti mulej. Jiena nemmen li int tajtni din ir-rebħa li tant għandi bżonn mulej. Paċi u slim u sigurtà fik mulej Ġesu. Grazzi li ħfirt li dnubieti, grazzi tal-ħajja ġdida mulej, dan jiena nemmnu. U rrid nibda ngħix għalik mulej Ġesu. Irrid nibda l-ħajti u ngħix għalik u Spiritu Santu nitolbok biex inti tgħinni nagħmel dan għall-glorja tiegħek missier f'isem Ġesu Kristu. Nsellmulkom u nħeġġixkom biex komplu taraw dawn il-teachings u l-preachings li konna nar terba, nar ta' sibt u nar ta' ħadd f'din il-komunità ta' River of Love